Dilettanti tal-sport tal-kickboxing, K1 boxing u l-Muay Thai fost l-oħrajn jinsabu ħerqana l-avveniment Gladiators Fight Night 28 li se jsir fis-sibt 3 ta' Ġunju. Dan l-sport jikkonsisti minn kompetituri li jridu jużaw id-dinamika ta' ġisimhom permezz tal-elementi tal-boxing u l-karat. Il-kickboxing jirrikjedi disċiplina kemm fiżika kif ukoll mentali u jitfa' enfasi fuq l-aġilità, il-veloċità u l-preċiżjoni biex finalment jirbħu kontra l-avversarji tagħhom. Il-K1 boxing u l-Muay Thai jużaw tekniċi simili iżda oriġinaw minn postijiet differenti u għalhekk għandhom ir-regoli u l-istili distinti tagħhom. Għalwaqt dan l-avveniment se jitħejjew kompetizzjonijiet fil-kategoriji tal-atleti nisa kif ukoll tal-atleti żgħażagħ. Il-coach Noel Merċi spjegalna li s-sibt se jkun hemm 19 il-kompetizzjoni. Fost l-oħrajn xi kompetituri Maltin se jkunu qegħdin jikkompetu kontra oħrajn minn pajjiżi oħrajn għal titli internazzjonali. Fost il-pajjiżi li se jieħdu sehem hemm il-Polonja, l-Italja, Spanja u l-Greċja. Għandna żewġ titli wkoll internazzjonali li huma WBC title tal-Muay Thai fejn jkompeti Ġeżret Piskopu u għandna WKN title European title fejn jkompeti Brent Spiteri. Huwa kommenta li l-isport mhux faċli, iżda grazzi għad determinazzjoni tal-atleti Maltin intrebħu xi titli Ewropej u anki titli mondjali. Għallinna kif dan l-isport qed jinteressa lill-aktar Maltin li bil-mezzi soċjali qed jiskopru tipi u stili differenti ta' dan l-isport minn madwar id-dinja u attwalment jibdew jipprattikawh. Għal-aħħar snin qed jqum iżjed iktar u iktar. Għandna talent tajjeb ħafna bħala Maltin, ġifieri l-atleti Maltin nista' ngħid huma verament ta' livell qawwi. Meta mistoqsi fuq is-sinifikanza ta' dan it-titlu fuq il-livell lokali u internazzjonali, Noel Merċi qastqar li dan huwa titlu rinomat li ħafna atleti minn madwar id-dinja jaspiraw li jirbħu. Huwa titlu prestiġjuż immens, anka ġifieri daġi anka fil-boxing, ġifieri WBC għad tisemmu boxers kbar, ġifieri bħal li kompetu bħal Tyson Fury, Mike Tyson, ġifieri daċ-ċinturin jgħataw Malta, Ġeżret Piskopa jkompeti għalih, ġifieri jalla jibqgħu hekk.